Rapporti qed jindikaw li din il-ġimgħa James Piscopo preżenta riżenja tiegħu minn kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet u kien ilu f'din il-kariga sa mill-2018. Ir-riżenja tasal ftit tal-jinbis wara li Times velat li Piscopo, ex-CEO tal-Partit Laburista, kellu eluf f'kont bankarju offshore f'Jersey u jidher li kien l-ex Chief of Staff Keith Schembri li kixef dan kollu. Piscopo, li hu ħabib tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat u wieħed mill-istrateġisti politiċi tal-Partit Laburista, kien parti mit-tim ta' persuni interni li ddiskutew jekk imorrux għal elezzjoni bikrija fl-2017 huwa kien ukoll ex impjegat tal-Air Malta u kap eżekuttiv ta' Transport Malta, ir-rwol li jingħata ftit wara r-rebħ elettorali tal-Labor fl-2013 pakkett finanzjarju ta' aktar minn 85,000 euro. Fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li l-aħbar li James Piscopo mhux ser ikun qed iġedded il-kuntratt tiegħu bħala kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet hija konferma oħra ta' kemm l-ogħla karigi fil-pajjiż huma maħkuma mill-klikka ta' Robert Tabela u Joseph Muscat li f'7 snin abbużaw, kisru u żarmaw l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. L-istqarrija li kienet iffirmata mid-deputati Carol Aquilina u Kevin Kutajjar qalet li d-deċiżjoni li James Piscopo ma jġeddiċ il-kuntratt tiegħu qed tintuża mill-Gvern ta' Robert Tabela biex tingħata l-impressjoni li qed tittieħed azzjoni kontra min ikun suspettat li wettaq reat serji fosthom ta' ħasil ta' flus u korruzzjoni. Kien hawnhekk fejn il-Partit Nazzjonalista fakkar li bħal Keith Schembri, James Piscopo kienu għadu parti mill-klikka ta' Joseph Muscat u Robert Tabela. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista saħaq li jitluq ta' Piscopo mhux biżżejjed biex tissodisfa l-obbligu tal-governanza tajba u titwettaq ġustizzja. L-istess jgħod għal Keith Schembri li kien il-Chief of Staff ta' Joseph Muscat qalet l-istqarrija. Intant l-Awtorità tal-Artijiet qalet li issa ħabbret sejħa għal kap eżekuttiv ġdid.